baqalna l-ikbar għodda f'demokrazija ħilsa, l-odda l-arma tal-vot. U għandkom mhux biss id-dritt, imma għandkom l-obbligu, għandkom id-dover illi dil-arma dil-odda tużawa biex tneħħu l-arroganza tal-gvern, biex imbidlu l-attitudni tal-gvern, biex nieħdu il-pajjiżna f'direzzjoni ġdida, direzzjoni tan-nies, direzzjoni tas-sewwa, tad-demokrazija, tat-tajjeb. Waħdi minix sa nasal, ma' sħabi minix sa nasal. Imma ma'kom il-koll li qegħdinaw, li qegħdin issegwuna, mhux nazzjonalisti, mhux laburisti, imma Maltin u Għawċin ta' rida tajba li tħobbu lil pajjiżkom l-ewwel u qabel kollox, li tridu il-ġid ta' uliedna. Verament nistgħu nagħmlu dan il-vjaġġ flimkien. Melejja, insaħħu l-oppożizzjoni, insaħħu il-leħen tagħkom, nibdew il-mixja flimkien, il-mixja flimkien għal pajjiżna. Kuraġġ, taqtawx qalbkom, jien mhux se naqta' qalbi, jiena konvint, anzi perswas li dan mhux qed nagħmluh għalina, imma verament qed nagħmluh għal pajjiżna. Grazzi ħafna.